Terremot b'qawwa ta' 8.7 fuq l-iskala Richter jorqod il-punent tal-kosta tal-Gżira ta' Sumatra fl-Indonezja. Ftit minuti wara, terremot ieħor illi tkejjel 8.3 fuq l-iskala Richter. Il-terremot seħħ fond ta' 33 km u madwar 495 km l-bogħod mill-provinċja ta' Banda Aceh. Il-terremot inħass ukoll f'partijiet fis-Singapore, Sri Lanka, l-Indja, Malasja, Bangladesh u fit-Tajlandja. Teżżiża li wassal biex il-Pacific Tsunami Warning Center iwissi li jista' jkun hemm tsunami fl-Oċean Indjan kollu. One News irnexxielu jagħmel kuntatt ma' Antonella Berry Brinkat, Maltija li tinsab qalb-tala fit-Tajlandja flimkien ma' żewġa u binta ta' 6 snin. Ġejna fil-hotel lobby u għalunna li għaw tsunami alert u inizjalment laqqas ħadnieh daqshekk b'serjetà sakemm inżilna 6 minuti wara saħdej il-pool. Meta wasalna hemmhekk rajna li l-ilma huwa ferm iktar ogħla mis-soltu għax bħalissa jkun hawn il-low tide. Hija tirrakkonta li s-sitwazzjoni issa hija waħda kalma għalkemm il-management tal-lukanda talab lir residenti sabiex ma jmorrux fil-kmamar. U bħalissa ninsabu l-hotel guests kollha qegħdin fil-lobby qed nistennew istruzzjonijiet. Sitwazzjoni hija kalma u m'hawnx problemi s'issa. Intant ftit sigħat wara t-terremot il-Pacific Tsunami Warning Center baxxa l-possibilità ta' tsunami. Fil-fatt għadu kif ħareġ il-General Manager għawek ikellimna u għalinna li jidher li l-alert qed inaqqas. Banda Aceh kien fost l-inħawi il-inqerdu minn tsunami ieħor wara terremot f'Diċembru ta' 8 snin ilu. Dakinhar kienu mietu mal-170,000 persuna. Fit-terremot tal-lum ma ġewx irrapportati vittmi.